M'għandix għalfejn ngħidlek jien hawn ħafna teoriji u xnijat ta' wieħed kif jista' jagħmel il-progress. U jiddependi skont liema progress qed nitkellmu fuq. Jiġifieri, tisma' pereżempju teoriji li jgħidulek l-aħjar tagħmel hekk biex titlef il-weight jew l-aħjar tagħmel hekk. Imma ċertu teoriji ma jeħdux f'konsiderazzjoni illi aħna ma rridux sempliċiment nitilfu xi ħamm żejjed, però nixtiequ illi ngħixu tajjeb, ngħixu komdi, ngħixu b'sistema illi kapaċi nżommu tul ta' żmien. U allura waqt li pereżempju, u forsi nista' naħsdek bli ngħidlek, anke jekk bniedem għal mod tal-kelma jagħmel xi dieta tal-M&Ms, ħan nivvinta tajjeb, jista' dak li jkun jitlef ix-xaħam għalfejn. Għax jekk imbagħad qed jaħraq iktar xaħam milli qed jikkonsma mela ngħidu bniedem jien naf ħan nivvinta ta' jiekol fil-ġurnata biss 4 pakketti M&Ms għal mod tal-kelma. 4 pakketti M&Ms ma nimmaġinax illi bniedem ikun kiel wisq kaloriji għalihom, fis-sens illi mbagħad inti peress li l-bniedem kif jiffunzjona anke meta aħna reqdin tajjeb qed nużaw xorta tal-kaloriji, aħseb wara jekk bniedem jagħmel l-exercise, aħseb wara jekk bniedem għandu xogħol li jiċċaqlaq, aħseb wara jekk bniedem bħali għandu vizzju jferfer idejh pereżempju u jiċċaqlaq tajjeb, dik kollha jammontaw f'kemm bniedem ħajaħraq kaloriji. Issa, hemm imbagħad anke hormon partikolari li hija t-thyroid, illi din jekk ma tkunx qed taħdem sew, bniedem kapaċi jaħraq madwar 25% tajjeb, mela bejn 20 u 25% stmat ta' kemm bniedem jaħraq anqas jekk it-thyroid ma tkunx qed taħdem sew. Jiġifieri dan parentesi żgħir dejjem niċċekkjaw illi t-thyroid tagħna qiegħda taħdem kif suppost għax dik hija hormon prinċipali li tgħinna nagħmlu il-progress. Ħanerġa' mmur lura li kont qed ngħid iwa jekk bniedem qed jaħraq aktar milli jiekol, anke jekk qed jiekol pereżempju xi pakkett M&Ms għal mod tal-kelma, bniedem xorta ħajitlef il-weight. Imma aħna ħanifqu hemm, aħna ħanajdu biss ħanara x'se nagħmel biex nitlef il-weight u ma jimpurtani minn xejn aktar l-aqwa li nitilfu. Hemm min jgħid li iwa, ġifieri mhux ħaniskanta, però normalment dak li jkun imbagħad taqbiżlu. Għala, għax l-ewwel nett dak tip ta' ikel ma tantx jimlik. Ħajbqalek dejjem dak l-aptit jew saħansitra ġuħ li tkompli tiekol. Kif nafu daw l-affarijiet artifiċjali ma fihomx vitamini u minerali jew ftit li xejn u għal daqsent anke inti ma tantx ħadd tħossok illi għandek dik l-enerġija, dik is-saħħa illi normalment itik ikel illi huwa naturali, ikel illi tarfu. U għal daqstant din ma tkunx oġġett illi huwa sostenibbli minkejja li bih nitilfu il-weight. Issa, ħanasdek naqra oħra. Again, għax bniedem ikun tilef il-weight, anke jekk jiekol daw l-4 pakketti M&Ms pereżempju biss f'ġurnata, bniedem xorta aktarx ikollu progress f'numru ta' markers jgħidulhom bl-Ingliż tas-saħħa. Bħal pereżempju jsibu li għax bniedem tilef il-weight, għandu rat ta' pressjoni aħjar, għandu anke inqas riskju ta' kolesterol, diabete, eċetera, għax imma tilef il-weight. Mhux għax dawk l-M&Ms fej ulu xi ħaġa, ġifieri l-M&Ms mhux xi mediċina u fej qed nipprova nasal. Naħseb indunajt. Li qed nipprova nasal hu illi diment illi inti qed tagħmel il-progress u diment li hija xi ħaġa li kapaċi żżomm mat-tul ta' żmien, hemm ħafna sistemi li tista' taqbad illi kollha huma tajbin. Tajdi tal-M&Ms tajba? Jekk l-unika skop tiegħek huwa li titlef il-weight u ma jimpurtakx kif tħossok u forsi kif tidher u forsi kif taġixxi matul il-ġurnata għax għandek anke ħafna min ikun nervuż, isu frustrat, bla ma trid, bla saħħa meta jagħmel daw it-tip ta' dieti kif semmejna bħal ta' xi M&Ms, all right? U għal daqstant kif qed ngħidu dak li jkun ma jżommix. Għax l-unika raġuni għalihom daw in-nies tkun li jitilfu il-weight. Imma hemm fatturi oħrajn li mbagħad ħajwaqfuk. Mela, imbagħad jeżistu affarijiet li huma aktar popolari u hekk għandu jkun. Bħal pereżempju hemm min jgħidlek jiena nimxi ma' low carb diet jew low fat diet. Jew il-favorita ta' ħafna l-aktar waħda illi donna illi hija prattika għal ħafna nies illi hija l-intermittent fasting. Issa, mhux terġa' noqgħod nidħol ħafna fiha llum l-intermittent fasting u għalfejn hija prattika għax hemm ħafna videos ta' għalfejn aħna bħala sistema illi biha bniedem jista' jara l-progress fejn jidħol il-weight tiegħu u għal daqsant ħajara progress fis-saħħa.
ħajra progress anka fil-mod aktar kif jiffunzjona minħabba li f'dak il-ħin illi aħna maħniex qed niklu, il-ġisem mhux qed jikkonċentra biex joqgħod jiddiġisti l-ikel, imma qed jagħtina aktar isu dik l-enerġija tiegħu biex nikkonċentraw fuq li qed nagħmlu, jekk hux xogħol, jekk hux exercise u x'inhu. Imma illum l-aktar li xtaqt ngħidlek huwa illi diment li inti qed tara l-progress jgħidlek x'jgħidlek ħaddieħor. U hawnhekk il-ħaddieħor qed nitkellem fuq forsi il-ġara jew xi ħadd fuq Facebook li laqqas biss jafek. Jgħidlek x'jgħidlek jekk inti qed tara u tħoss u tgħix il-progress tiegħek, bl-Ingliż jgħidu don't change a winning course. Mela ħadd tisma' ħafna teoriji u ħafna affarijiet illi jistgħu jitilfulek il-konfidenza f'dak li qed tagħmel. Marelli, x'jaq li kont qed nagħmel ħażin, imma jien qed inħossni tajba, jiena qed nara l-progress fil-ħwejjeġ, jiena qed norqod tajjeb qed inqum tajjeb, jien għandi aktar nifs. Jiena ħwejjeġ qed joqogħduli aħjar. Imma jaqgħu kont qed nagħmel xi ħaġa ħażina. Tħallix illi il-ġaġġ l-imħallef ta' jekk qed tagħmel progress jew le, ikun xi ħadd fuq Facebook jew xi ġara, inti qed tgħix u qed tħosshom dawn l-affarijiet. U hawnhekk ovvjament mhux qed nitkellem fil-każ ta' xi tabib tal-li jista' jgħidlek uj, hemm x'inti tagħmel dik il-crash diet jew uj, qgħod attenta ta' għax solvejt ħaġa u skuż il-Malti fottejt oħra forsi, hawnhekk qed nitkellem fuq min ġast dak li jaħseb u ħajaqbad u jfaqqaħulek. Għax anka fejn jitlu pereżempju studji xjentifiċi, hemm ħafna studji differenti illi daw trid kważi tagħmilhom ħdej xulxin biex tara verament wieħed x'inhu jgħid jew x'mhux qed jgħid f'liema sens. Mela għandek pereżempju studji li juru kemm huma tajbin il-low carb diets, oħrajn ħajruk kemm huma tajbin il-low fat diets, oħrajn ħajruk kemm huwa tajjeb l-intermittent fasting. Però il-qofol ta' kollox huwa illi inti personali trid issib l-aktar dak illi jgħod għalik inti. Mela waqt li pereżempju ħafna nies bħali isegwu l-intermittent fasting għax inħossu komda li aħna għandna gwida management illi ngħid pereżempju ħanikol bejn nofsinhar u 8 qabel kċina magħluqa u wara 8 l-aktar ħin forsi ta' tentazzjoni li dak li jkun imur fil-friġġi naqqa xi ħaġa, iġib xi ħaġa mill-freezer għal quddiem it-television jew jordna xi ħaġa ħalli jgħaddi żmien quddiem again it-television, hemmhekk naqtaw dawk il-kaloriji kollha żejda. Għax il-logħba ta' kemm aħna niklu u x'niklu tibqa' l-aktar logħba importanti. Jekk hux low carb, jekk hux low fat, jekk hux intermittent fasting, l-importanti huwa jiena qed niekol il-porzjonijiet li għandi bżonn jew qed niekol iż-żejjed ġurnata wara l-oħra. U rajt ikollok tieġ fil-għaxija u inti pereżempju l-aħħar biċċa kejk ħatta f'nofs il-lejl, l-għada kompli regolari toqgħodx tgħid issa ħansawwat lili nnifsi. Jekk dik il-kejk l-aħħar biċċa kejk ħatta f'nofs il-lejl pereżempju, ħanikkalkula 16 siegħa wara. U l-ħadd tal-mod tal-kelma niekol fl-4 ta' wara nofsinhar l-ewwel darba. Tista' jekk trid, imma hemm għalfejn. Hemm għalfejn li għax għal darba ħadd drink żejjed, biċċa kejk żejjed u waqaf tiekol tard toqgħod issawwat lilek innifsek biex timxi eżatt mar-regola? Le, għax ħanerġa' ngħidlek, anke jekk tagħmel intermittent fasting, l-aktar ħaġa essenzjali hija li inti qed tiekol il-porzjon li għandek bżonn u mhux iż-żejjed. U idealment mhux nieqes wisq, għax kif semmejna f'videos oħrajn, inti jekk ħadd naqqas mill-bidu, meta mbagħad ħateħel, meta weħel xi ftit il-progress, ma tantx għandek fejn tilab, jgħidu bil-Malti, ġifieri ma tantx għandek minn fejn tnaqqas jekk diġà qed tiekol ftit wisq. Plus, illi inti iktar minn qed tiekol ftit, inqas probabbilment għandek enerġija, saħħa, mhux biss għall-funzjonijiet ta' kuljum, imma speċjalment għall-exercise. L-ikbar ħabib li għandna illi forsi hawnhekk nista' ntik news oħra, m'hawnx min jgħidlek pereżempju 80% diet, 20% training biex tara riżultati, dik ma naqbel magħha xejn. Għax hemm diversi studji illi jurik illi anke jekk bniedem ma jibdel xejn minn dak li qed jiekol, għax daħħal dak li jgħidulu resistance training, mela exercises bħalma nagħmlu hawnhekk qed New Better Life in-naxxar jew inkella online li jinvolvu weights, jinvolvu pereżempju bands kif qed naraw hawnhekk, jinvolvu anke li bniedem jużaw his own body weight, ġifieri laqqas biss nużaw apparat imma nużaw ġisimna stess, dumbbells, kettlebells, slam balls, whatever, hemm ħafna varjetà illi bih nistgħu nagħmlu resistance training, ħalli mhux dejjem nagħmlu l-istess ħaġa. Imma l-importanti li nagħmluh b'mod regolari, imqar, darbtej,
idealment forsi anka 3 jew 4, jew min rita xanka għal-moħħ għandek min jgħidlek li jiena nippreferi nagħmel ftit spiss għax jgħinni mentalment, tajjeb, illi bihom dawn resistance exercises għax aħna daħħalnihom anka jekk ma beddilna xejn fl-ikel, dawn li jgħidulhom il-health markers, mela il-pressjoni, it-sokkor, ir-riski ta' mart serju, kollha ikunu aħjar, kollha jkunu aktar favorina. Tajjeb, aħseb wara jekk naqdu tnejn li huma mela, jekk aħna qegħdin nażlu x'ħaniklu, idealment fuq parir ta' nutritionist qed naraw daqsxejn x'inhu l-ammonti l-aħjar għalina ibbażat fuq jekk kienx mara jew raġel, l-età tiegħi, il-peace tiegħi, it-tip ta' xogħol li nagħmel, l-exercises li nagħmel. U magħhom jekk indaħħal anke ovvjament dan ir-resistance training, ara kemm bniedem ħajkollu aktar pereżempju toning, ġifieri inqas ħajkollok dendil, awtomatikament ta' folli inti ma tarajix ħad tkun żitt il-metabolizmu biex bekk taħraq iktar xaħam u ħanerġa' ngħidlek għax dakin l-iktar skop tal-video tiegħi llum. Illi inti diment li qed tħossok tajba jew tajjeb, li qed tara r-riżultati u li timmaġinak li dis-sistema tibqa' żomma, ħallihom jgħidu diment li mhux it-tabib jew il-fiżjo tiegħek. ċikku l-poplu ħalli jgħid, għax li ħadem ma ċikku l-poplu, mhux bil-fors jaħdem miegħek u mhux bil-fors huwa komdu għalik. There are many ways jgħidu to fetch something, mhux bil-fors sistema waħda biex nasal għall-irrid. Mela pereżempju min jista' juża l-qasba tas-sajd, jista' joħroġ fuq id-dajsa biex tistat biex inġib eżempju vera sempliċi, tajjeb. L-importanti illi naraw u nħossu il-progress. Kemm importanti wkoll illi inti jkollok is-support. Idealment l-iktar nies illi jżommuha huma dawk in-nies li qed jagħmluha f'ambjent ta' komunità, illi pereżempju hawnhekk nerġa' insemmi li nagħmlu aħna hawnhekk. Illi bniedem jiltaqa' ma' nies simili tiegħu, illi bniedem jagħmel il-kuraġġ bħaddieħor u jagħmel il-kuraġġ li ħaddieħor ukoll għax kultant aktar nagħmlu kuraġġ meta nagħtu l-kuraġġ li ħaddieħor u idealment dejjem fejn jidħol exercise ikun hemm coach jew coaches kwalifikati, fejn hemm l-ikel dejjem ikun hemm nutritionisti li ħad ippjanalna il-pjan tal-ikel, però tra l-dire l-fare ċe un grammare jgħidu. Iġifieri billi jkollok pjan tal-ikel u forsi m'hemmx min jissapportjak, m'hemmx il-min issaqsi, eċetera, ma tantx ħanaslu normalment. Għal daqstant tajjeb illi anka ma' nutritionisti jak inti, pereżempju aħna li nagħmlu sistema ta' online follow-ups li dak li jkun l-nutritionist jista' jibatilha dak li qed jiekol forsi ritratti jew jgħidilha bil-miktub, jistaqsija l-mistoqsijiet li jkollu, jagħmlu anka Zoom meetings biex dak li jkun ma joqgħodx jinqala, biex dak li jkun jibqa' jkollu il-follow-ups ħalli fejn hemm bżonn anka jżid, jirranġa, jiddiskuti, whatever. Għax dan waqt li hija sistema l-importanti li nżommu għat-tul ta' żmien, is-sistema hija dinamika. Jiġifieri jekk jiena pereżempju llum għandi bżonn 2000 kalorija u tlif tal-mod tal-kelma ma' żmien 5 kilos, mela wara li neħħej dawk il-5 kilos m'għandix bżonn l-istess ammont ta' kaloriji, aktarx għandi bżonn inqas. Jekk jiena nixtieq inkompli nitlef il-peace. U qed nitkellem fuq biex inġib eżempju ovvjament għax jiena min jafni ma finniex anzi għandi bżonn intella naqra bejnietna dak it-target tiegħi li intella xi ftit naqra oħra ma sin. Insomma dak suġġettiva. Però naħseb fimtuni illi waqt iridu nsibu sistema illi nżommu għat-tul ta' żmien, di sistema hija dinamika u kemmu tajjeb illi jkollna s-support ta' min jaħdem fl-erja illi huwa kwalifikat biex aħna iwa dik is-sistema nżommu għat-tul ta' żmien għax matul iż-żmien ħajkollha bżonn tiġi modifikata xi ftit ukoll. U diment li oġġett qed jagħtik ir-riżultat jgħid x'jgħid dak li jkun speċjalment minn mhuwiex kif qed ngħidu xi tabib jew xi fiżjo tagħtix kasu jekk inti qed tarak, qed tħossok, qed taġixxi u anke r-riżultati tat-testijiet li tagħmel tas-saħħa tiegħek qed jidhru illi huma tajbin. Nawguralek ġurnata mill-aqwa u nawguralek is-saħħa u l-ġid.